Ir-rata ta' kriminalità f'pajjiżna matul is-sena li għaddiet kienet l-inqas waħda fl-aħħar 10 snin u l-inqas fl-aħħar 25 sena ras għal ras. L-indikazzjonijiet għal din is-sena huma simili minkejja li mistennija tkun irreġistrata żieda marġinali minħabba reati online. Ħabar dan f'intervista ma' One News il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà fit-tmiem sena oħra ta' tmexxija tal-Korp tal-Pulizija. Dwar is-suġġett tal-kriminalità spjega kif kull sena qed tiġi reġistrata żieda kbira f'reati online fejn jeżistu żewġ tipi ta' reati. L-ewwel wieħed huwa dak imsejjaħ Computer Enabled Crime. Tradizzjonalment konna nirċievu ittra d-dar li rċivejt li rbaħt lotterija. Tajjeb, illum m'għandniex nirċievu dak l-ittri, illum nirċievu SMS, nirċievu email, tajjeb, xi forma ta' komunikazzjoni diġitali. U dak huma Computer Enabled Crime. U proprju allura anke hemmhekk dis-sena qed nesperjenzaw żieda sostanzjali f'dak li huma frod, online fraud. It-tieni tip ta' reat online huwa l-Computer Dependent Crime fejn anke hawnhekk qed tiġi notata żieda sostanzjali. Il-Kummissarju spjega li minkejja li l-Korp għandu tim ta' analisti speċjalizzati li janalizzaw il-kriminalità online, hemm reati li ftit li xejn jista' jsir dwarhom ħlief li jinħarġu appelli biex jiżdied l-għarfien. Fil-fatt il-Korp kontinwament jippubblika twissijiet kontra messaġġi qarrieqa li jkunu qed jiċċirkolaw. Dan huma individwi li rrapportaw hacking f'xi account tagħhom, inkluż social media accounts. Tajjeb dawn qed nesperjenzawhom on a daily basis. U l-pulizija hemmhekk ftit li xejn tista' tagħmel biex tipprevjeni. Flimkien ma' reati online, numru sostanzjali ta' reati kriminali rrappurtati din is-sena kienu dwar violenza domestika, xi ħaġa li tirrifletti kif aktar nies qed jagħmlu kuraġġ u jirrapportaw. Dan huwa reat li l-istess ftit li xejn nistgħu nagħmlu biex nipprevenuh u l-fatt li għandek diż-żieda tfisser li qed innaqsu dik li tissejjaħ id-dark figure of crime. Dan huwa reat li qed isir, kien qed isir, però forsi ma kienx qed jiġi rrappurtat daqstant. Fl-2020 il-Korp waqaf skwadra speċjalizzata għal każijiet ta' violenza domestika li bdiet topera b'20 ruħ u llum tħaddem aktar minn 60 persuna. F'dik l-ewwel sena rajna żieda ta' 24% f'każijiet ta' violenza domestika. Fl-2021 u fl-2022 rajna żiediet marġinali ta' 5-6%, jidher li din is-sena żieda ħatkun ta' madwar 15% fuq is-sena l-oħra. Il-Kummissarju qalilna kif l-edukazzjoni dwar x'inhi violenza domestika qed tiżdied u n-nies saru jirrappurtaw aktar, tant li 75% tar-rapporti huma dwar violenza psikoloġika li jfisser li ma tintuża l-ebda violenza fiżika iżda jsiru atti bħal teddid u tgħajjir. Intant jitfit mal-iskwadra speċjalizzata fil-jiem li ġejjin mistenni jinfetaħ l-ewwel ħab speċjalizzat għal vittmi tal-vjolenza domestika f'Santa Luċija biex l-uffiċjali jkunu eqreb tal-komunità f'ambjent aktar komdu.